Fl-isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Kiew eżistija l-5 sekondi nitolbu l-Mulej tina d-don tal-Ispiritu tiegħu ħalli jkunu li jmexxina u jigwidana matul dawn l-eżerċizzi. Mister ħalin nfaħruk u nirringrazzjawk mill-qalb għad-don tal-Ispiritu tiegħek. Għatina l-Ispiritu Santu Mulej Ġesu. ħajkunu li jinżel fuqna, li jimlina bil-qawwa, li jiftħilna qalbna beraħ matul dawn il-jiem fejn nisimgħu il-kelma tiegħek. Spiritu Qaddis nitolbok biex inti ġġib ħafna fejqan, ħafna ħelsien fil-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna. Birek Spiritu Santu Alla lilna preżenti hawn u daw koll li qegħdin isegwuna anke bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Marjomna nafdaw daw l-eżerċizzi taħt il-ħarsin tiegħek. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. San Giuseppe u San Franġisk jitolbu għalina. Tajb esistijaj, jekk il-baminerit l-ġimgħa għandna ġimgħa fl-imkien nagħmlu din il-mixja ta' fidi fl-imkien mibnija fuq il-kelma talla. U qabel ma neħtlu għall-ewwel riflessjoni tagħna llum, hekk nixtieq li konna daqsxejn ftit ċari jiena u intom x'inhu l-iskop għalfejn qegħdin hawn, għalfejn jiġu l-eżerċizzi fil-ħajja tagħna. Żgur mhux biex nitgħallmu affarijiet ġodda. L-eżerċizzi mhux xi kors ta' tagħlim eżistijaj. Primarjament maħniex hawn biex nitgħallmu. ċara? Weġbuni għax ma nafx fejn jiena, ċara? Tajjeb. It-tieni ħaġa, laqqas maħna hawnhekk biex insolvu l-problemi. ċara? Maħniex hawn biex insolvu l-problemi ta' ħajjitna. Allura fejn qegħdin hawn? Qegħdin hawnhekk eżistijaj biex inħallu l-Ġesu jiltaqa' magħna l-ewwel qabel kollox. Minn dawn l-esperjenzi li noħorġu, minn eżerċizzi li noħorġu ngħidu iltqajt ma' Ġesu. Jekk għamilna minn kollox imma ma ltqajniex ma' Ġesu f'ħajjitna, minn dawn l-eżerċizzi jkunu fallejna. Mhux il-kliem sabiħ, mhux l-affarijiet li ħanagħmlu, imma l-laqgħa miegħu li nagħtu ċans il Ġesu jiltaqa' magħna u mhux biex jiltaqa' magħna hekk biex jibdilna. Aħna eżistijaj niltaqgħu ma' Ġesu niġu l-Knisja biex nitbidlu. Mhux biex naqbdu xi dmir reliġjuż, biex inħallu l-mulej l-imħabba tiegħu jibdel il-ħajja tagħna. U allura importanti li aħna nistedilna l-kol kemm aħna jkollna qalb miftuħa f'dan il-mument. Qalb miftuħa nħallu l-Ġesu jiltaqa' magħna matul din il-ġimgħa ejjew nkunu konxi verament li l-mulej irid jidħol f'ħajjitna b'mod ġdid. U Ġesu mhux marbut mal-pretki, mhux marbut ma' dan il-ħin. Dan il-ħin tista' tħoss li ma ħadd xejn ma matul il-ġurnata għada xi kelma ħatoltok, xi ħaġa sejjer jiġri. Ejjew niftħu qalbna bera ħalla tagħna m'għandux spazju limitu. Il-mulej m'għandux limitat ma' dak li jista' jagħmel u kif jista' jidħol f'ħajjitna matul din il-ġimgħa. Primarjament se nagħtu ċans il Ġesu jiġi jiltaqa' magħna permezz tal-kelma tiegħu. U għal daqstant intom u deħlin fil-Knisja, kull wieħed minnkom jew il-kopja bejnietkom suppost għandkom kopja tal-Vanġelu. Mela, dal-Vanġelu ħuduh magħkom u ġibuh magħkom kuljum matul din il-ġimgħa. U għall-Vanġelu skont San Mark, il-Vanġelu li din is-sena l-Knisja mhux waqt ir-Randan, imma matul is-sena liturġika tkun qiegħda taqra u nixtieq li matul din il-ġimgħa se nieħdu siltiet mill-Vanġelu skont San Mark u nirriflettu fuqhom fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nixtieqkom li jkollkom dil-kelma f'idejkom. Sfortunatament uħud minna forsi qatt ma ftaħna Bibbja fil-ħajja tagħna. U għalhekk nixtieqkom tkun f'idejkom. Għandu ma jafx il-Vanġelu ikun maqsum f'chapters. U kull chapter ikollu vers imniżżel. Issa min ħajjagħmel l-ewwel darba, qabdu l-Vanġelu f'idejkom issa, qabduh. Sibu chapter 4, min qatt ma għamilha jagħmilha l-ewwel darba. Chapter 4, vers 35. Il-Vanġeli imqasmin f'kapitli u kull kapitlu jkollu numru ma' kull vers. Chapter 4, vers 35.
U minn hemmhekk saq naraw silta li nibdewha llum jekk ma nlissux illum inkomplu għada. Li nixtieq nibnu l-ewwel mument tal-eżerċizzji tagħna fuqha. Chapter 4, verse 35. Mhux suppost ngħidilkom page 29 għax il-Bibja ma nsibuhx bil-pages, insibuha bil-kapitli u bil-drus. Okay? Mela, ħanaqraw minn isfel l-episodju ta' Ġesu isikket tempesta. Dakinhar x'kien sar fil-għaxija qalilhom ejjew naqsmu għax-xatt ieħor. Ħallew in-nies u ħaduh magħhom kif kien fid-dajsa u marru miegħu dajjes oħra. U qam riflu kbir u l-mewġ beda tila l-ġoddajsa hekk li kienet ġabdiet timtela bl-ilma. U kien fil-poppa riqet fuq imħadda. Għajmuh qalulu, Mallem, dan qisu mhux xejn għalik li aħna se nintilfu. Imbagħad qam ordna lir-riħ u qal lill-baħar, iskot, biżżejjed. U r-riħ waqaf u waqgħet kalma kbira. U qalilhom, dal-biża' kollu għaliex? Mela m'għandkomx fidi? U qabadhom biża' kbir u bdew jgħidu lil xulxin dan minnu mela biż-saħan sitra r-riħ u l-baħar jisimgħu minnu. Ejjew morru għall-ewwel vers issa. Vers 35. U l-ewwel kelma li għandna hemmhekk hija dakinhar. Ħa nifhmu ftit fuqha. Dakinhar. Għaliex dakinhar ma kienx bħal ġranet l-oħrajn. Dakinhar ġrat xi ħaġa differenti. U importanti jeżisti li aħna nitlu għal dawn eżerċizzi illi nħarsu lejn dan il-jum bħala jum mhux bħal oħrajn. Mhux bħal bieraħ mhux bħal għada. Illum huwa jum partikolari, huwa jum ta' grazzja. Fil-kelma talla, ħanqralkom diversi drus għax il-kelma talla meta nisimgħuha qalbna titħeġġeġ bħal dixxib li temmaw. Imma mhux biss. Il-kelma talla meta nisimgħuha twettaq fina dak li jagħtejt għandha qawwa straordinarja. Isimgħu pereżempju l-profeta Ġeremija x'jgħid. Il-ħniena tal-mulej bla tmien tjubitu ma tonqos qatt jiġġeddu kull filgħodu. Kull filgħodu l-ħniena talla hija ġdida, mela llum huwa jum ġdid eżistijej. Manka xkrux il-wisjiet tal-bieraħ. Illum hija laqgħa ġdida ma' Ġesu fil-ħajja tagħna. L-anġli meta twiled Ġesu l-rajja għallulhom illum fil-Belt ta' David twelidilkom Salvatur li hu l-Messija. Illum huwa jum ġdid. Meta Ġesu jista' f'dawn l-eżerċizzi jitwiled mill-ġdid fil-ħajja tiegħek. Meta Ġesu qara l-Bibja fis-sinagoga Iżajija għallhom illum din il-kelma semmawha seħħet illum intom tisimgħuha. Illum il-mulej għamel xi ħaġa fik. Ġesu meta fejja għallhom jiena nkeċċixxjat il-fejja il-mart illum u għada. U dan l-istess Ġesu għadu ħaj illum preżenti magħna din il-ġimgħa. Ġesu li fejja, Ġesu li neħles. Ġesu meta tama Zakkew qallu Zakkew isa inżel minn hemm għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Illum mhux għada, illum. Illum qed ilha lilna. Dakinhar, illum irid niġi noqgħod għandkom. Illum irid nilqa' magħkom. Il-wieħed kriminali, jiena naħdem fil-ħabs u kriminali fil-Bibja nħobbhom ħafna. Eżisti. Il-wieħed kriminal fuq is-salib Ġesu qabel ma miet qallu tassew ngħidlek illum tkun il-ġenna miegħi. Illum mhux għada. Is-salmista jgħidilna mhux li kontu llum tisimgħu leħnu. La twebsux qalbkom. Qed nagħmel dan l-enfasi eżistijej għaliex dakinhar hekk tibda l-Vanġelu, dakinhar, dak il-jum kien jum speċjali. Aħna jista' jkun tlifna li llum hu jum speċjali, forsi ġejna x'ġejna, ġejna bidrawha jew konna looking forward. Imma llum huwa jum ta' grazzja. Il-mulej sidinni li nkun hawn. Mhix tant għażla tagħna, hija sejħa li għamlilna u kollaborajna magħha. Imma nixtieq li verament niftħu din il-ġimgħa bil-lum, jum ta' grazzja. Il-Vanġeli komplijiet, x'in sar fil-għaxija. Dil-ġrajja sseħħ fil-għaxija. Ġesu se jidħol
f'mument ta' grazzja fil-ħajja tal-Apostli meta kien sar fil-għaxija. U x'jista' jkun fil-għaxija fil-ħajja tagħna eżisti? Fil-għaxija tista' tkun lejja. Illi żmien fi żwieġ, iż-żmien fil-familja, ċerti sitwazzjonijiet ilhom ikaċklu u issa qed tejja. Jista' tkun inta dejjem minn żmien ta' ejja din hija l-filgħaxija tiegħek, lejja li qed tafas fuqek fil-ħajja. Lejja tista' tkun mhux għax għadda żmien, lejja tista' tkun għax qed iberraq kmieni. Xi drabi fiż-żwieġ u l-familja ma jdumx ħafna biex iberraq illum il-ġurnata. Jekk mhux ftiegħek forsi ta' wliedek jew neputijiet tiegħek. Iberraq minn kmieni wara ftit ġimgħat, wara ftit xhur żwieġ, wara l-ewwel ftit snin, iberraq minn kmieni. Il-filgħaxija kapaċi tiġi kmieni malajr fil-ħajja tagħna. Il-filgħaxija tagħna tista' tkun il-pressure. Il-pressure ta' xogħol, il-pressure ta' finanzi li tħoss li qed jafsu fuqek fil-familja tiegħek. Il-filgħaxija tista' tkun lejja li trabbi għax it-tfal sbieħ sakemm jiġu. Imma mbagħad uħud jibdew jalluk. U jekk mhux it-tfal in-neputijiet. U lejja il-pressure li trabbi eżisti għal uħud sar toqgħod. Il-filgħaxija tista' tkun żmien ikraħ li ġi fuqek ma kontx qed tistenna. Forsi ħadd aħbar ta' mart reċentament. Jew ġietek aħbar ħażina fil-familja jew iż-żwieġ tiegħek. Il-filgħaxija li tista' taqa' fuqek. Il-filgħaxija jista' jkun għal uħud minn eżisti meta l-passat jerġa' jqum. Mhu speċjali meta jkollna ċerta età fil-ħajja. Meta kont naħdem l-isptar sal-Luqa u Mater Dei, kont nintaqa' ma' diversi pazjenti li jkunu anzjani illi jerġa' jiġi l-passat tiegħek imma jien errejt tajjeb. Id-nubiet errejthom kollha u tibda tiftakar affarijiet li ġraw li forsi ma tajtx każ u issa tibda jiddispjaċik, jiġik ir-rimors, għażliet żbaljati li forsi ħadd fil-passat, sitwazzjonijiet fejn ma mxejt sew, kwistjonijiet fil-familja li jerġgħu jinqalgħu minn għalina li stejnihom u reġgħu ġew fiċna. Affarijiet weġġat illi minn għalina fejnna tfinnihom u jerġgħu jiġu. Il-filgħaxija meta l-passat jerġa' jerfa' rasu fil-ħajja tiegħek. Il-filgħaxija meta hemm xi ħaġa f'ħajtek li tafa inti biss u ilek tipprova taħbiha. Imma terġa' terfa' rasha. Sitwazzjoni li għaddejt minnha, adulterju li għamiltu skappajt minnu, abort li għamiltu qatt ma qerrejtu ħadd ma jaf dwaru. Sitwazzjonijiet li jkunu jibsaw gravi li dejjem ħsibt li qed taħrab minnhom. U ħadd ma jafhom li fint. Imma tgħix il-biża' li tinqabad f'ħajtek. Il-filgħaxija tara d-dlam nieżel. Għal uħud minnha dan il-filgħaxija jista' jkun tieħ il-qalb. Forsi għaddej minn perjodu il-binti, għaddej minn żmien li taqta' qalbek. Taqta' qalbek mill-ħajja, taqta' qalbek mill-żwieġ tiegħek, taqta' qalbek minn uliedek, taqta' qalbek minn ħajtek, taqta' qalbek minnek innifsek. Tieħ il-qalb eżisti. Kemm faċilment iwaqqana dawn u nieħdu f'din il-filgħaxija. Jista' jkun il-filgħaxija huwa l-emozzjonijiet. M'għadniex inħoss li kont inħoss qabel għat-tfajla, għall-mara, għar-raġel, għall-marti, għall-żewġi. M'għadhomx hemm. Għaddejt minn dan id-dlam, filgħaxija fl-emozzjonijiet tiegħi. Il-filgħaxija tagħna tista' tkun kriżi ta' fidi. Li minkejja li qed hawnhekk inħoss dlam quddiem Alla, dlam fil-fidi tiegħi, dlam fit-talb tiegħi, nitlob u donni nkellem il-ħajt. U kieku l-ħajt jismani aktar il-ħajt minni Alla. ċerdin id-dlam eżistijaj, li xbajt nitlob biex naqra din il-grazzja. U nħossni għaddej minn dlam, il-filgħaxija, id-dawl tal-fidi li kelli donnu qed inemnem. Il-filgħaxija jista' tkun illi minkejja li jiena miżżewweġ u ngħixu flimkien jiena nħossni waħdi. Miżżewġin taħt saqaf wieħed fil-familja, però nħossni waħdi. Immorru l-quddis flimkien imma d-dar nħossni waħdi. Id-dar nħossni waħdi minkejja li kulħadd qiegħed hemm, kulħadd ta' rasu. Hija waħda mill-ikbar dbatijiet li xi ħadd li jiżżewweġ jistgħeddi minnu, għax ħadd ma jiżżewweġ biex ħossu waħdu. U tista' tkun din il-filgħaxija li dawn l-eżerċizzi qed nisibuk fihom.
il-loneliness fl-istess familja tiegħek. Tista' tkun illi din il-filgħaxija hija futur li ma dikx tara x'meta jidla ma tarax il-ġurnata l-ġejja. Il-futur f'daqqa waħda għal xi raġuni qed taraħ imċajpar fil-familja tiegħek. Qed tara il-futur imċajpar fil-pajjiż, tara l-futur imċajpar fil-parroċċja, tara l-futur imċajpar fuq ix-xogħol tiegħek. Mhux qed tara viżjoni, mhux qed tara way out. Il-futur qed jiċċajpar, il-futur qed jidla. Jista' jkun li tħoss li għaddej minn żmien sabiħ li qed jaħrablek minn idejk. Kellek fażi sabiħa f'ħajtek u donna qed taħrab, qed jitla'. Il-filgħaxija tista' tkun eżistej għaliex kif kien jgħid San Franċisk, oħtna l-mewt qed tħabbat wara l-bib. Qalbek qed tħabbrek, il-żmien tiegħek iċ-ċenż qed jagħlaq. Il-mulej jista' jsejjaħlek u ġej filgħaxija ta' vera lik għax ħa taqsam id-dinja l-oħra. Eżistijaj din lista xinija ta' filgħaxija. Għaliex Ġesu f'din il-Vanġelu, propju f'din il-filgħaxija li ġej jiltaqa' ma' kulħadd. L-eżerċizzi ma jridux jaqtawna bil-konkret tal-ħajja tagħna. Kemm is-sabiħ u kemm il-jibes. Il-laqgħa tagħna ma' Ġesu tidħol f'dak li hu konkret, f'dak li jiena għaddej minnu fil-verità. Jekk maħniex fil-verità tal-istorja ta' ħajjitna, il-Alla ma nintaqgħux miegħu fil-verità. U Ġesu dakinhar filgħaxija għadna fl-ewwel ġiex kelmiet ta' dis-silta. X'jgħidilhom, x'inhi l-ewwel ħaġa li jagħmel? Jekk naqraw is-silta, l-ewwel ħaġa li jagħmel Ġesu jagħmilhom sejħa. Ejjew. Dakinhar filgħaxija il-mulej jagħmel sejħa. Ejja. U din eżistijaj, nis sempliċiment ejja come for a ride, ejja passeġġata. Il-verb ejja fil-Vanġelu hija stedina biex aħna nsiru dixxikli ta' Ġesu. Hija sejħa dixxikulat. ċe matul dan il-lejl Ġesu wassa joffri soluzzjoni. Forsi aħna niġġerrew għas-soluzzjonijiet fil-ħajja. Imma Ġesu dak li ħajamel f'dan il-mument qed jgħidilhom ejjew. U kemm għandna bżonn nisimgħu mill-ġdid, forsi għall-ewwel darba fil-ħajja tagħna. Li jiena m'iniex hawnhekk kombinazzjoni għax tammet meta kont żgħir. Għaliex għamduni, għaliex għamlu l-praċett il-Krisma, għax iżżewweġ fil-Knisja. Imma qiegħed hawn għax il-mulej sejjaħli u jiena tinwieġeb minn qalbi. Ejja. Però eżistija aħna bdejna nagħmlu mistoqsija profonda. U ħaneklu ftit fil-fond. Ġesu qed jgħidilna ejjew warajja, imxu miegħi. Però fil-verità aħna min imexxina? Is-sejħa ta' Ġesu jew hemm affarijiet oħrajn li f'dan il-klam f'din il-filgħaxija fiċ-ċirkostanzi ta' ħajjitna qed imexxuna. U nix naqsam magħhom seba' affarijiet li rridu naraw ftit il-ħajja tagħna fejn qiegħda għax l-eżerċizzi jiġu biex nibidlu. Tajjeb, mhux biex xi ħadd qed ifissidna għat-trasformazzjoni tagħna bil-qawwa tagħna. Aħna jista' jkun eżistijej illi qed imexxina mhux il-leħen ta' Ġesu, imma dak li jaqblidna. Pereżempju, għandek problema fiż-żwieġ, tmur għall-counseling, imma għand il-counselor li jgħidlek li jgħod lilek. Kif ma jaqbilx miegħek ma tkunx aktar għandu. Tfittex saċerdot sakemm issib dak li jgħidlek li trid tisma'. Jekk ma jaqbilx miegħek dak ħażin. Inti liema vuċi qed tmexxik. Ġesu qalilna x'tieq isimgħu leħni u Ġesu qalna jiena l-verità. Inti l-vuċi tal-verità jew il-vuċi ta' dak li jaqbillek qed imexxik fil-ħajja. Jista' jkollna li aħna fil-ħajja tagħna eżistijej dawn il-jieli. Dak li qed imexxina huwa l-ispirtu tal-gideb. Il-gideb. Inti mmexxi milli tgħid il-medja li mhux dejjem tgħid il-fatti tajjeb. Inti mmexxi minn ħbieb illi dak li jgħidulek mhux dejjem motivati mis-sewwa, xi drabi motivati minn xi għejra. Xi drabi f'dawn il-jieli nisimgħu ilħna li jkunu gideb u jeffettwaw l-emozzjonijiet tagħna. Jista' jkun mhux ċirkustanza tagħkom ma' tawliedkom,
Għaddej minn kriżi ntqajt ma' xi ħadd li qalli li jħobbni ma qallix imma li jom iżżewweġ u issa sirt inħobbu. Vuċi kittieba kienet. Kemm faċilment meta aħna ngħaddu minn ċerta lieli inċedu għall-gidba fil-ħajja tagħna. Sempliċiment għax xi ħadd ta' kasi u qalili. Nista' nkun għaddej l-lejl fuq ix-xogħol, ma nafx kriżi nqalet u xi ħadd qalli kelma minn għalija biex jgħinni u kien biex ikompli jilagħbni. Spiritu ta' gideb. Imma xi nħossni waħdi inċedi għalija. Jista' jkun eżisti xi darba t-tielet ħaġa jkun il-qerq li jmexxina. Il-qerq huwa diffiċli biex tagħmlu. Għax il-qerq jiġbaħ il-verità. Il-qerq l-ingann hu diffiċli li taqbdu għax jiġbaħ il-verità. U aħna jista' jkun eżisti li fl-lili tagħna naddu mill-inganni. Għaliex nafdaw nies li m'għandniex nafdaw minn għaddu miżminieti b'Satan. Ir-raba ħaġa li tista' tmexxina f'dan il-mument huma d-dubji. Għaddej minn dil-filgħaxija u dak li qed imexxini huma imma żgur għandi problema ta' fidi imma alla żgur jeżisti, imma alla żgur iħobbni lili, imma kilmu lejqiet hemm kif jippermetti li t-tajjeb ibati u l-ħażin imur tajjeb. Dak qed imexxik fl-għażliet tiegħek u fil-qalb tiegħek. Liema vuċi. Għax meta ma tibqax tara xi vuċi tmexxik fil-ħajja. Lim waħda qed tmexxik. Matul dil-ġimgħa irridu nitlu fil-fond kull wieħed minnha x'qed imexxini fil-verità. Il-ħames ħaġa li tista' tmexxina u mhux lejja ta' Ġesu huma l-profeti folots. Il-Vanġeli jitkellem il-profeti folots u min huma l-profeta fals fil-ħajja tiegħi. Nittama li hawn ħadd minnkom imma ngħidha li jista' jkun xi ħadd għamilha. Il-qari tax-xorti. Ma taħdniex li morru jaraw xortihom. Eżisti. Illi l-ewwel imorru jħawduhom mbagħad jiġu biex nitolbu magħhom ħajn iħelsu minn magħmul u dan l-imbarazz kollha. ċe profeta fals, x meta tkun inti smrat, tpoġġi l-fiduċja tiegħek f'kulħadd, darba ġiet waħda mara biex nitlob magħha. U kellha mdendla monqa kurċifissu u rum. Qed tira tista' tgħidli daw x'qed jagħmlu flimkien għalli biex hemm jaħdem xi wieħed jaħdem l-ieħor. Imma ġifieri hekk immexxi mawt. Jaħdem xi wieħed jaħdem l-ieħor. Imma il-profeta falsu, il-qed. Imma il-profeti folot safu minn huma. Dawk li biex ma jweġġaw, biex ma jgħidulekx il-verità. Uħud minna dak li rridu, biex ma jweġġawx, ma jgħidulekx il-verità. Min biex ma jweġġawx ma jgħidulekx il-verità, dak hu profeta fals f'ħajtek. Għax il-verità tferi, imma l-verità teħles. U allura aħna noqogħdu attenti eżistijaj, wara bil-mixjin. Bħalissa l-kultura tagħna mhux speċjali fl-Ewropa, hija mmexxija minn dan is-sentiment li n-nies jgħidilhom dak li jridu jisimgħu, imma mhux il-verità. Ekku, il-kultura tagħna hekk jużaw kelma ħanejda nsewa nkunu populisti, issa nsewa dik il-kelma. Ejd dak li n-nies iridu jisimgħu, u tmur tajjeb. Profeta fals. Però l-problema mhux dawn, problema waħda li kuntenti b'dawn l-affarijiet. Inti xed tfittex qalbi. Profeta fals, basta jgħidulek li tittisma', basta ma jweġġawx. Jew tittisma' l-verità li dik bisħat fejn u teħinsek. Illum ħafna nies jgħidulek tiġġudikanix. Saret invokani, tiġġudikax. Jiena kont naħdem l-isptar, naħdem il-ħabs. U tallimt li hemm żewġ ġudizzi u simgħu. Ħanaraw x'qed imexxina f'ħajjitna. Jekk tkun il-ħabs u s-sentenza tal-qorti tagħtek il-ħabs, il-ġudizzju tal-imħallef ma tkunx biex irrieħ. U jekk ħasbal inti tkun ħati u jiddekjarak innoċenti, ma tgħidlux ejja neħdu second opinion, mhux hekk, tirringrazzja Alla li kont ħati u ħriġt innoċenti. Ejja naqlbu l-folja. Timmaġina kif inti tmur l-emerġenza l-isptar, muġuħ. U t-tabib joqgħod jgħidlek, ja ħasra kemm inti muġuħ, u m'għandek xejn qalbi ta' hekk jgħidlek m'għandek xejn. Inti tgħidlu isma' ara x'għandi iġġudika x'inhu marit fija. U jekk ma jolqtokx,
tgħidlu isma' taħ immorru nħallsu raġel mara, immorru fil-privat, immorru nieħdu second opinion. Għax il-ġudizzju tat-tabibi li duh. Għax il-ġudizzju tat-tabibi fejqek, il-ġudizzju tal-imħallef jikkundannah għalhekk ma tridux. Ġesu dejjem qabbel lilu nnifsu ma' tabibu biex ma nħallef fil-Vanġelu. Għaliex? Għax il-ġudizzju tiegħu għandna bżonnu. Għax il-ġudizzju tal-Alla jfejjaq u mhux jikkundanna. Eżisti, però meta aħna rridu l-profeti foloz, ma rridu l-ħadd jgħidilna li aħna fl-iżball. ħadd. Allura immaġinakom intom qegħdin hawn iż-żewġin fil-bit tal-quddiesa, ħtija tiegħi l-akbar tija tal-mara, hekk tgħid? Le. Nidaj fader għax qabżitili, grazzi, ħtija tiegħi l-akbar tija tagħha. Liema ġudizzju se jfejqek qalbi. Inti tmur għand it-tabib u tgħidlu mrat it-tor tagħha, qalbu mhux int għandek il-marda inti trid issa. Nuklib dal-paroli. Imma eżisti aħna xi drabi il-profeta falsi mexxina. Ma rridu l-ħadd ipoġġi subajh fuq il-feriti tagħna ħalli nibqgħu nħossuna komdi kif aħna. U kif nibdew inċaqlu l-affarijiet anke bejnietna fi żwieġ u għalaqlu għax inti dejjem tgor bla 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 ta' żgur jagħmilek tgħidli hekk biex qatt ma jinbidel xejn kollox jibqa' kif inhu. Il-profeta fals. Ma tridux iċaqlek xejn f'ħajtek. Ma min jimxi wara Ġesu eżistijaj. Ġesu mhux profeta fals. Ġesu anka matul din il-ġimgħa. Fil-filgħaxija tagħna ħajpoġġi subajh fuq il-feriti tagħna għax irid jibdilna, irid jikkonvertina. Il-problema jekk aħna komdi bil-profeti foloz. Is-sitt ħaġa li tista' tmexxina u mhux is-sejħa tal-mulej ejja eżistijaj. Jista' jkun li aħna nkunu mexxijin mill-weġġat. Min kliem li għadu jweġġana fil-ħajja. Kliem li bqajna nodnu fuqu. Jien fallut. Jien min tajjeb għal xejn. Jien hekk ħanibqa'. Nagħmel x'nagħmel kollu għal xejn. Għax dak hekk. Min jitwiled tont ma jmutx kwadru. U jista' jkun eżisti li aħna flok nisimgħu l-leħen ta' Ġesu jgħidilna ejja f'dan il-lejl, imxi, inti mhux dak il-vuċi qed tisma'. Qed tisma' din il-vuċi tal-weġġa ila, meta kont żgħira, qabluk moħħtok, qabluk maħuk, u mbagħad l-iskola, u mbagħad xi bullying, u mbagħad meta ġejt biex toħroġ mal-ġuvni ma' tfajla, u anke din kont toħroġ magħha 40 sena ilu, tiftakar il-kunjata x'kienet qaltlek lejlet it-tieġ u kien ma ferħux bik biżejjed, u għadek tisma' dawn il-vuċijiet. U għadek m'intix liberu. Matul dan il-lejl eżistijaj il-pisijiet li jiġu, il-vuċi ta' min qed tisma'. Il-vuċi ta' mulej tgħidlek ejja se joħorġu minn dan kollu, jew tibqa' tisma' l-vuċi tal-weġġa' tiegħek. U mbagħad hemm leħen ieħor eżistijaj li aħna nistgħu nisimgħu. Il-leħen tas-silenzju li jqirdek. Il-leħen ta' skiet li jkisrek. Il-leħen ta' kliem li għandek bżonn tisma' u tokrob li tismagħhom u m'intix tismagħhom. In-nuqqas ta' grazzi, in-nuqqas li nħobbok, in-nuqqas ta' apprezzament. Kemm tixtieq tismagħha u għadek hemm fi żwieġ u l-familja tiegħek. U tħossom li mhumiex jismawk u dik il-karba qedem matul dan il-lejl. U m'intix kapaċi tisma' l-kelmejja għax din vuċi aktar qawwija. Anka skiet tista' tkun vuċi li kisrek fil-ħajja meta flok iskiet suppost hemm il-kliem. Dawn eżistijaj meta Ġesu qed jgħidilna ejja, l-ewwel ħaġa li jagħmel hija sejħa. Aħna f'ħajjitna matul din il-ġimgħa irridu nirrealizzaw jien fil-profond ta' ħajti li ma leħen qed imexxini. Għax jekk mhux se nisma' leħen ta' Ġesu li jgħid li ejja, jien se nibqa' fejn jien. Il-leħen tiegħu biss jista' jċaqlaqni. Tiegħu biss jista' jiddilni matul din il-ġimgħa. Jekk ħanibqa' nisma' dawn l-ilħna kollha, nista' niġi kemm irrita u ġew għax noħroġ kif dħalt. Imma jekk verament se nħalli l-kelma tiegħu issemma l-vuċi tiegħu f'qalbi,
Il-kelma tal-Alla kapaċi din il-ġimgħa eżistijej tkaxkarna minn dawn li aħna qegħdin fihom. Tilliberana, toħroġna, tfejjaqna. Fl-aħħar tal-ġimgħa ngħidu mhux tal-libna, imma mulej kif fejjaqtna, kif bdiltna, x'tama ġdida tajtna fil-ħajja tagħna eżistijej. Però rdu nitilqu minn fejn aħna. Minn fejn aħna. U nħallu li mulej jidħol eżistijej minn qalbna f'din ir-realtà tagħna. U Ġesu meta jgħidilhom ejjew, se jgħidilhom magħha. Ejjew naqsmu għax-xagħat ieħor. Ara l-kelma tagħna kemm sabiħa tat naħduha vers kelma b'kelma, xi profondità. Ejjew naqsmu għax-xagħat ieħor. X'inhi l-ewwel ħaġa li qed jagħmel Ġesu? Hija tiddaħħal id-dixxipli f'moviment. Għaliex ma' Alla qatt ma tibqa' kif int. Jew tmur il-quddiem jew tmur lura. Imma kif int status quo ma jeżistix fil-fidi tagħna. Min jaħseb li jibqa' kif inhu fil-fatt jmur għall-ara. Fil-ħajja jew tagħmel pass il quddiem jew tagħmel pass lura. Kif int qatt ma tibqa'. Jekk taħseb li għadek kif int ingannat. Meta tħares lura tinduna li m'għadix kif int. Ibdilt u mort għall-ara. U allura l-ewwel ħaġa li Ġesu jagħmel eżistijej illi l-apposti jiddaħħalhom f'moviment mixjin fil-ħajja tagħna tansara aħjar mixjin nitkaxkru, aħjar nimxin naqgħu nqumu, aħjar mixjin mill-gambetti mill-istaġnati, milli maħna nimxu xejn. Ġesu l-ewwel ħaġa aqsam, moviment sħiħ, imxi, Ġesu dejjem miexi. F'dal-Vanġelu ta' San Mark, Ġesu dejjem miexi bil-għaġla. Jekk taqbdu l-ewwel kapitlu taqraw f'daqqa tinnotaw 8 darbiet. Il-Vanġelista jgħidilna Ġesu minnu fih, minnu fih, minnu fih, minnu fih. Kollox miexi u brata maġla. Eżistijej. Għax Alla ma jridniex fejn aħna. Irid iċaqlaqna. Il-problema li xi drabi aħna komdi. Ma jridux niċċaqalhom fejn aħna. Darba kien hemm wieħed raġel u Ġesu mar qudiemu qallu inti trid fiq. Mhux mistoqsija stupida. Trid fiq. Trid titbiddel. Ħajdu kemm hija stupida, darba ġie waħed raġel. Biex nitlob għalih biex ifiq minn daru. Qedlu bil-qalb kollha, għallina bordi daw tfadel ħin. Tista' titlob għalija, ħanfiq minn dari. Qedlu ħanidlek, jekk leb Ġesu jagħmel mirakli fejn, jekk inti terġa' tmur lura taħdem. Għalli le, qed titla' le mhux ħanitlob għalik, qedlu mhux vera titfiq inti komdu kif int. Xejja, uħud minna komdu kif aħna, ma rridux infiqu, ma rridux nitbidlu. Komdi għalli kulħadd waqt jitħassarni. Komdi noqgħod ngħid għax jiena mweġġa fil-żwieġ. Jiena mweġġa fil-familja tiegħi, għandek raġun. Però jekk ħadd tibqa' bil-weġġa u kulħadd idur mal-weġġa tiegħek, ħadd ma ħajtbiddel. Eżistijej Ġesu mhux ġej fissidna din il-ġimgħa. Aqsa min-naħa l-oħra, ma tistax tibqa' fejn int, ma tistax teħlem. X'inhu l-passaġġ eżistijej li Ġesu se jritolbok tagħmel dil-ġimgħa. Il-kull wieħed minna aħna l-Ramadan irid wassalna għal-lejl tal-għajt. Il-lejl tal-għajt aħna ħanagħmlu passaġġ mid-dlam għad-dawl. Se neħdu fil-Knisja fid-dlam imma mbagħad ħadd inxtel fid-dawl frott il-qari tal-kelma. Il-kelma tittgħaddina minn dan il-passaġġ matul l-eżerċizzi. Imma inti lest li il-ġimgħa tagħmel passaġġ. Qalbek hija miftuħa lek. Jew staġnajt. Trid tisma' imma ma tridx titbiddel, ma tix tagħmel passaġġ. Il-qtih il-qalb li m'intix tara way out u iktar qawwi minn Kristu li huwa hu il-way out fil-ħajja tagħna. Komdu kif int. Għax issa jkun issa ddew snin u drajt kif int. Issa drajna hu ngħixu flimkien saħħa u bonġu. Darba koppja qalu li aħna għandna żwieġ. Il-mara qaltili qalt li salt and pepper marriage u ma fimtux. Da salt, idna tifhmuha salt and pepper marriage ikun. Li ma fimtux. Imma bad fimta. Għax il-bżarr il-merħ dejjem flimkien fuq il-mejda, imma qatt ma jitħaltu. Dejjem flimkien il-bżarr il-merħ, salt and pepper. Imma ma jitħaltux bejnietom. Nistruġu l-Knisja flimkien, u mbagħad immorru d-dar ċimiteri ma jitkellmux. Flimkien u ma ntħaltux. U drajna setaħ kemm in-nef snin ta' qalb. Issa sirna komdi, iċċaqlaq xejn da, iċċaqlaq x'immiet, għax issa drajna kif aħna. Issa konna numru terjas li drajna kif aħna. Issa jiena drajt nara l-pornografija mal-mara. Issa jiena drajt ngħix ħajja doppja.
Jiena drajt il-Knisja Anġlu u dar Xitan, l-affarijiet jindraw ta' l-affarijiet jindraw, l-affarijiet jibbidu jxokjawk. Darba tnejn tlieta. Imma mbagħad il-ħażin nidraw aħna ta' fil-bidu nagħmlu ħafna storju. U mbagħad nidraw u jsir lifestyle normali. U mbagħad kif titkellem kontrih jaraw lilek strawn għax hekk sirna. Imma anke fl-ħajja personali tagħna. Jista' jkun hemm affarijiet li drajnihom eżistieri. U jekk il-mulej jibda jċaqlaq matul din il-ġimgħa, daw is-seġerazzjonijiet u dal-fadru dil-kelma tal-Alla u bla bla bla, hija għid li trid, ammetti li tibqa' kif inti. U naqblu fuq għalik kabbat. Jista' jkun li taqsam naħa l-oħra, il-mulej qed jitolbok matul din il-ġimgħa illi tibbrejkja. Għax uħud jistgħu fl-entużjażmu tagħhom jitilqu jiġru u jħallu l-qija tal-familja warahom. Anke f'affarijiet spiritwali. Int moħħu biex titlob ħafna u l-oħrajn xejn. Allura tabbandunhom biex toqgħod titlob u tosbur. Dejjem il-Knisja qatt minn tiddar. Lura tista' tkun naqsa minn naħa l-oħra, slowja ftit ukoll ta' anke dak l-spiritwali ħanimxu flimkien. Eżisti matul din il-ġimgħa Alla jrid jagħmel xi ħaġa ġdida f'ħajjitna. Meta qed jgħidilna aqsmu n-naħa l-oħra. In-naħa l-oħra lina jista' jkun jien ma nafx fejn irid immur imma. In-naħa l-oħra jien ma nafx insib. Kif jien naf? Kif jien komdu? Kif jien drajt? Mulej fejn se tibgħatni? X'se titlob minni? X'se jkolli nibdel? Ma nafx titturina matul il-ġimgħa. Però lest li nagħmlu dal-pass. L-Apostli kienu lesti li jagħmluh li jaqsmu in-naħa l-oħra. Fil-profeta Eżajija insibu din il-kelma tant qawwija. La tiftakrux iżjed fil-ġrajiet li moddi. La taħsbux fuq dak li ġara qabel. Arawni, sejjer nagħmel ħaġa ġdida. Feġġet issa għadkom ma ttendejtux, se niftaħ triq fix-xari xmajjar fid-deżert. Teħlux mal-passat. Jien għandi għalikom xi ħaġa ġdida matul din il-ġimgħa. Ejjew nilqgħu dil-kelma bil-fidi eżistijej. Neħdmu għaliha b'tama u b'entużjażmu u kuraġġ. Ejjew nerxu lejn din il-ġimgħa b'atteġġament ta' mulej qed nistenna li inti tagħmel xi ħaġa. Qed nistenna l-grazzja tiegħek taħdem fija. Qed nistenna li inti ċaqlaqni minn ġewwa. Qed nistenna rebbija ġdida fi żwieġ fil-familja frott il-kelma tiegħek, fil-fidi, fir-relazzjoni tiegħi miegħek. Fil-parroċċa tagħna. Il-mulej qegħdin naqsmu għax-xahar ieħor hemm xi ħaġa oħra li qed tistennina eżistijej. Però aħna għandna għażla. Jew ħanaqsmu jew le. Biex jaqsmu dawn, il-Vanġelu jkompli ħallew in-nies. Biex jagħmlu din il-qabża kellhom jitilqu in-nies li kienu magħhom. Kellhom jitilqu dak li kienu qegħdin jagħmlu. Kif aħna qegħdin nagħmlu eżistijej, qed nitilqu xi affarijiet biex qegħdin 3 kwarti iktar mis-soltu fil-Knisja, nissum il-kelma. Però daw kellhom jitilqu n-nies b'mod partikolari. Jista' jkun li dil-ġimgħa biex tisma' sew il-kelma tagħha għandek bżonn tagħmel ftit shutdown. Għaliex mhux biss, l-eżerċizzi mhux biss daw it-3 kwarti. L-eżerċizzi huma se tagħmel għada matul il-ġurnata. Jekk għada tagħmel ġurnata tisma' r-radju, tara t-television, tqalleb l-internet. U mbagħad filgħaxija tiġi moħħok diġà mimli mit-telf ħaġa l-kelma tagħha titlaq ftit qalbi. Ipprova li matul din il-ġimgħa itlaq xi affarijiet biex qalbek u moħħok ikunu iktar disposti għal dak li Ġesu jixtieq jagħmel fik matul din il-ġimgħa. Irridu eżistijin nippruvaw insibu ftit ħin mhux dawn 3 kwarti biss. Imma se jolqtuk illum il-kelma li Ġesu qed jagħtik illejla. Qabel ma torqod se tagħmel biha. Ħatkellmu ftit dwarha Ġesu. Ħatiktibha ftit x'imkien biex ma tinsihiex. Għax jekk ninsew l-affarijiet li l-mulej se jgħidilna l-kelma tiegħu, ħatgħaddi. Ftakru Ġesu jgħidilna li meta tinżera l-kelma fina jiġi l-asfur simbolu tax-xitan u jisraqha. Ikun hemm l-entużjażmu u mbagħad il-problemi u tmut. Jinqala l-inkwiet u titlaq.
Allura aħna matul din il-ġimgħa rridu nitilqu ftit l-ambjenti tagħna. Ma fissiex mhux ħammorru x-xogħol, mhux ħadd mar tal-ħaxix, għand tal-laħam u għand tal-ħobs u l-ħalib u għand tal-ħwejjeġ u ma nafx xiex u mhux ħadd taħsel id-dar. Imma prova m'hemmx għalfejn ġurnata ta' sieħa bir-radju ħin kollu, televiġinjati ħin kollu. Prova skont ftit il-ġimgħa. Ħalli qalbek u moħħok lilin, ħalli tara Ġesu fejn jgħidlek għandek bżonn taqsam u fl-ma erja se jgħidlek aqsam minn ħal oħra ibni binti. Ma tistax tibqa' f'din id-direzzjoni. Imbagħad il-Vanġel jgħid ħaduh magħhom kif kien fid-dajsa. Ħaduh magħhom kif kien fid-dajsa. Jekk taqdu il-Vanġelu li tajtkom, in-naħa ta' wara għandkom issibu l-istanta. X'imkien fil-Vanġelu fil-pejġ ta' wara jew ta' quddiem għandkom l-istanta. Nixtieqhom iżommuha matul il-ġimgħa. Fit-tal personali tagħkom mhux waqt l-eżerċizzi personali. Għaliex daw ħadu magħhom il-Ġesu. Lilu. Ma ħadux magħhom però personaġġ tal-passat. Dis-santa hija wiċċ Kristu, wiċċ jennina divina nafuha. Propju l-wiċċ tiegħu, il-wiċċ ta' Ġesu jagħtina s-sentiment li Ġesu huwa ħaj. Irridu nieħdu magħna l-Kristu ħaj matul din il-ġimgħa eżistijej. Il-laqgħa tagħna mhijiex madwar Ġesu bħala xi personaġġ tal-istorja. Ġesu huwa ħaj illum u jekk huwa ħaj illum nistgħu niltaqgħu miegħu illum. Jekk huwa qajjem mill-mewt illum jista' jidħol mill-nibien magħluqa tagħna llum. Daw jieħdu magħhom lil Ġesu ħaj. U l-kelma tagħna tgħidilna ftakru fi Kristu Ġesu. Kemm għandna bżonn eżisti aħna f'din il-mixja li ħanagħmlu li naqsmu lejn x'xakl ieħor matul din il-ġimgħa. Irridu nieħdu l-Ġesu magħna huwa miegħu li rridu nagħmlu din il-mixja din il-qabża. Ħafna drabi forsi nippruvaw nagħmlu l-affarijiet bil-qawwa tagħna. Però ftakru ħaġa sisti li għamilna nsara mhux li nagħmlu s-sewwa u t-tajjeb. Jiena naf l-Islamati li jagħmlu s-sewwa. Naf l-Islam Musulmani li jagħmlu s-sewwa. Li jagħmlek nisrani mhux li tagħmel is-sewwa l-ewwel qabel kollox. Li jagħmlek nisrani li tħalli l-Kristu jaħdem fik. Il-laqa personali ma' Ġesu. Li nħallu l-mulej jaħdem fina. Eżistijej. Dak li għamilna nsara, il-bija nistgħu nkunu nistajbin kemm irridu. Id-differenza qiegħda kemm aħna nistgħu vera mina naf nislimu ma jiġix lejn il-Knisja u jħobbu l-xulxin u fidili lejn xulxin iktar minn nislimu miż-żewġin. Naf nislimu mhux miż-żewġin però għandhom fidelità lejn xulxin. Eżistijej. Id-differenza mhijiex jekk nagħmlu xi tajjeb jew le. Tantu hekk li jħud jgħidulek forsi wliedek in-neputijiet. Jiena mhux għafihmu l-Knisja, ma jidajx, ma nagħtolx, ma nisraħx. Naħdem għall-familja, fidil lejn il-mara, lejn ir-raġel. X'jemmur il-Knisja naħdem? Imma fihmu l-Knisja biex ngħix hekk. U jiena ngħidlu għandek raġun. Għax aħna ma mmurux il-Knisja hekk. Niġu għal mulej niltaqgħu miegħu. Induhom ħabtu nagħmlu l-esperjenza tiegħu. L-imbaddik tina orizzonti ġodda fil-ħajja. Esperjenza ġdida, mod ġdid kif ngħixu. Ma niġux primarjament biex nagħmlu s-sewwa. Niġu biex niltaqgħu miegħu, ħaduh miegħu. Ħadu l-Ġesu kif kien, imma ħaduh fid-dajsa. Issa eżisti intom li qegħdin hawnhekk, Ġesu żgur qiegħed fid-dajsa ta' ħajjitkom kif intom x'hawn. Però Alla qatt ma biżżejjed. Ġesu huwa bħal ħelu li iktar ma dduqu, iktar trid minnu. Qatt mhu biżżejjed. It's never enough with God. Jekk il-Ġesu duqnieh, qatt mhu biżżejjed li nduquh. U allura matul din il-ġimgħa iddeċidi illi tixtieq issir tafu iktar. Iktar. Li tagħmel esperjenza tiegħu. Li titolbu mulejti il-grazza li nduq l-imħabba tiegħek. U nixtieq nagħlaq bl-esperjenza tiegħi eżistijej. Ta' dan imbirek Ġesu meta doqt imħabbtu l-ewwel darba. Kien għad kelli 13 sena fil-ħajja tiegħi. Ma kienx l-unika darba, ma dak kienet l-ewwel darba. Kien f'mument ta' qudiesa u mument ta' talb. Konna qegħdin fi grupp ġurnata artil li kellna preparazzjoni sħiħa lih.
U niftakar f'mument partikolari waqt li konna qegħdin nitwoldu. Hekk ħassejt fil-qalb tiegħi li l-imħabba sħiħa ta' Ġesu tidħol f'qalbi u għamilt madwar 3 sigħat nibki bl-imħabba. U niftakar il Ġesu hekk tattu talba. Iqaf tħobbni. Għax l-imħabba tiegħu tant imliet il-qalb tiegħi eżiz tiegħi li dak il-mument ħassejtni jisni qed immut bl-imħabba. Hija mħabba li ma stax iżomma, imħabba li ħadd ma jista' jikkonvinċik għax doqta, għax nafx ġifieri. U din il-grazzja, il-mulej li tagħtiha lilna kull wieħed waħda minna. Meta ndumu l-Ġesu m'hemm bżonn ħadd li jipprova jikkonvinċina minnu. Meta tħobb il xi ħadd m'għandek bżonn ħadd jikkonvinċik li inti tħobbu. Għax l-imħabba tikkonvinċik hija stess. U ħafna drabi fil-Knisja dan li jorqosna. Nistgħu nkunu nafu ħafna affarijiet dwar Kristu, tal-jiem tal-Knisja, etc. Hija l-esperjenza ħajja tiegħu li tikkonvinċi l-qlub tagħna li huwa worth it li f'dan id-dlam flok noqgħod kif jien naqsa min-naħa l-oħra għax let's face it. Ġesu minn dawn qed jitlobhom kedda. Meta inti fid-dlam mhux aħjar toqgħod bil-bietek, sar fil-għaxija mhux aħjar imur norqod, mhux fil-għaxija ħanibda vjaġġ ġdid. Ma l-imħabba kiġġielek tagħmel. Min iduq l-imħabba anke jekk sar fil-għaxija ma teħilx. Tibda vjaġġ ġdid. Jalla eżistijej, aħna matul din il-ġimgħa neħlu dan il-vjaġġ biex induqu u għax bdejna nduqu l-imħabba ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Il-lejl tajjeb.